tħejja biex tiltaqa' mal-Alla tiegħek. Jekk inti midneb biex ikkonvertit, tajjeb tkun taf li trid jew ma tridx, temmen jew ma temminx, xi darba meta ma tafx, għad trid tiltaqa' mal-Alla tiegħek. Malla veru li huwa Alla ħanin, Alla twajjeb, lest li jilqa' għandu kull midneb li jdur lejh, però wkoll huwa Alla li huwa Alla ġust, Alla mħallef li huwa l-imħallef suprem, huwa rett li ċertament mhux se jgħalqajnejh ħadnub mhux maħfur tiegħek. Jekk inti midneb għad taqaf quddiem Alla biex hu jġudikak. U jew għad jikkundannak u jagħtik il-pina mistħoqqa li hija l-infern maqtuħ minnu għall-eternità. Inkella tippremjak u jagħtik ir-rikumpensa xierqa, jiġifieri jagħtik ġenna imbierka fil-preżenza tiegħu. Tħejja mela biex tiltaqa' mal-Alla tiegħek. U dan tagħmlu kif? Billi titqaddes u taħsel ħwejġek. Jew biex nużaw termini tal-Patt il-ġdid iktar adattati għal midneb huma billi temmen, tindem u temmen fil-Mulej Ġesu. Indem minn nubietek u warrab nubietek kollha mhux minn xi wħud minnhom u wkoll emmen fil-Mulej Ġesu ħalli d-dem ta' Kristu imxerret għalik inatfek. Emmen fih warrab kull ħaġa u persuna oħra li sissa inti afdajt fih u qed tafda fih, ersaq lejn Ġesu, itlob lilu, għanna lilu u lilu biss. Alla jistiednek bħala midneb u jagħtik l-opportunità biex titqaddes u taħsel ħwejġek illum qabel tintaqa' miegħu. Jekk tirrifjuta, il-laqgħa inevitabbli tiegħek miegħu tkun l-iktar waħda terribbli li qatt tista' timmaġina. Dakinhar qed tisma' l-iktar kliem tal-biża' li qatt smajt f'omrok. Itlaq minn qudiemi hemm misħud fin-nar ippreparat għax-Xitan u l-anġli tiegħu. Jekk minn banda l-oħra tilqa' l-istedina t'Alla biex titqaddes u taħsel ħwejġek, allura tara kif meta tintaqa' miegħu dan l-inkontru jkun l-isbaħ laqa li qatt kellek. U dakinhar int tisma' l-isbaħ kelmiet li qatt smajt f'omrok. Ejja int l-imbierek minn missieri iret is-saltna preparat għalik mill-ħolqien tad-dinja. Għalhekk tħejja biex tiltaqa' mal-Alla tiegħek. Tqaddes u waħsel ħwejġek. Indem emmen fil-Mulej Ġesu u minflok kundannat tkun salvat.